Il-Kunsill Fiskali Konsultattiv Malti laqa L-Miri fiskali ambizzjużi għal wara l-pandemija u nnota l-inizjattivi tal-Gvern huma immirati sabiex itaffu l-effetti ekonomiċi tal-pandemija li ġabet sfidi madwar id-dinja, kif ukoll l-għajnuna li tal-Gvern Malti għall-irkupru ekonomiku. Il-Kunsill li jagħti ħarsa u jevalwa l-politika fiskali u ekonomika tal-Gvern li jaħdem mod indipendenti għal dan fis-stqarrija li fiha ntqal ukoll lill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana ġie ppreżentat rapport dwar l-evalwazzjoni tal-Aġġornament tal-Programm ta' Stabilità tal-2021-2024. Fir-rapport, il-Kunsill jinnota li r-reżiljenza tas-suq tax-xogħol f'pajjiżna f'mument ta' sfida globali huwa riżultat tal-miżur li kien ħabbar il-Gvern għal ħaddiema u n-negozji f'pajjiżna is-sena li fiha faqqet il-pandemija u li huma mistennija li jibqgħu fis-seħħ matul din is-sena. Ġie notat ukoll li wara tnaqqis fil-prodott domestiku gross li kien irreġistrat fl-2020 minħabba żieda fl-infiq tal-Gvern brabta mal-pandemija, it-bassir juri li l-PDG f'termini reali mistenni jirkupra parzjalment din is-sena b'żieda ta' 3.8%, filwaqt li fl-2022 it-tkabbir mistenni jkun ta' 6.8%. Iż-żieda fis-sentej ta' wara se jkun aktar moderat b'4.5% fl-2023 u 4% fl-2024. Matul dan l-istess perjodu, l-infiq pubbliku huwa ppjanat li jibqa' ogħla midħul u fl-2021 id-defiċit fiskali huwa mistenni li jikber 12% tal-PDG. Minkejja dan il-pjan huwa li mis-sena d-dieħla sal-2024 id-defiċit jinżel għal 2.9% meta mqabbel mal-prodott domestiku gross. Bid-dejn jiġi stabilizzat għal ftit aktar minn 60% tal-PDG matul l-istess perjodu. Il-pjani tal-Gvern li jbaxxi d-deficit fiskali għal taħt 3% tal-PDG ntlaqa mill-Kunsill li temm ifisser ukoll kif ix-xenarju fiskali tal-pajjiż se jibqa' kredibbli fl-4 snin li ġejjin.